Dawk li l-ħadd fil-għaxija kienu fuq il-bajja tal-mixquqa fejn tuffiħa esperjenzaw xi ħaġa differenti minn tas-soltu. Fekruna komuni tat-tip karretta li hija meqjusa bħala speċi tal-baħar fil-periklu li tgħid mid-dinja u li protetta kif ukoll minn leġislazzjoni lokali kif ukoll internazzjonali direttiela fuq ix-xtajta u wara li mxiet xi metri biedet numru ta' bajt. Is-Segretarja ta' Nature Trust Angelique Lofaro spjegat li dan il-fenomenu huwa importanti, hekk kif għall-ewwel darba kellna żewġ tifkieren li biedu f'pajjiżna f'sena waħda. Il-fatt illi qed ikollna fkieren illi daw ikunu twildu Malta 20, 25, 30 sena ilu u qed jerġgħu jiġu lura il-fjuri illi il-bajjiet tagħna huma notfa huma ideali għalihom biex ikunu jistgħu jbejtu. Li kieku l-bajja ma tkunx ideali jitilgħu u jerġgħu jinżlu mingħajr ma jbejtu. Bl-aħbar tal-bajt tal-Fekruna kienu infurmati l-membri ta' Nature Trust, l-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi u l-Pulizija li mill-ewwel bdew bil-ħidma biex tkun imħarsa ż-żona. Lofaro spjegat li l-volontira kienu fuq il-bajja minuti biss wara l-der il-filmat, juri l-Fekruna tiela fuq din il-bajja. Hija spjegat kif il-bejta tittiġi protetta matul ix-xarejn li ġejjin biex jekk kollox imur tajjeb il-bajt ifaqqas fil-bidu ta' Settembru. Ma ninterferixxux mal-bejta, ġifieri il-bejta fejn sibniha tieqpa'. Però nevitaw illi jkun hemm ċertu offerti li se jagħmlu l-ħsara, pereżempju vibrazzjonijiet ta' mużika bass li jkun hemm dik il-vibrazzjoni fir-ramel. Dak jagħmel ħsara l-bejta għax dik il-vibrazzjoni taf taqtalek il-bajda. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.